Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ltaqa' mal-uffiċjali u l-plejers tat-tim tal-futsal Luxol St Andrews waqt laqgħa li saret fil-Kamra tal-Oppożizzjoni fil-Parlament. Adrian Delija feraħ lill-membri kollha tat-tim għar-riżultati ferm prestiġjużi li huma kisbu barra minn xtutna li għamlu unur kbir lil pajjiżna. Adrian Delija saħaq li ċokon ta' pajjiżna m'għandu qatt ikun barriera sabiex nimmiraw li niksbu l-aqwa riżultati possibbli u suċċessi li kiseb it-tim tal-futsal Luxol St Andrews huwa eżempju ta' dan. Huwa qal li żgħażagħ li jixtiequ li huma wkoll jieħdu sehem fl-isport tal-futsal għandhom iħarsu lejn il-mentalità rebbieħa tal-Luxol kemm fl-impenji lokali iżda wkoll bl-unur għal pajjiżna fil-UEFA Futsal Champions League. Fil-livell lokali, it-tim tal-futsal Luxol St Andrews kiseb id-double bir-rebħ tal-kampjonat u tan-knockout. Fl-aħħar ġimgħat kienu impenjati fir-round preliminari tal-UEFA Futsal Champions League fi Tromsø fin-Norveġja u ġew fl-ewwel post fil-grupp tagħhom. Nhar il-ħamis li ġej, Luxol St Andrews se jkunu qegħdin jieħdu sehem fir-round ewlieni ta' din il-kompetizzjoni fi Praga. Matul din il-laqgħa, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien akkumpanjat mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar iż-żgħażagħ, l-isport u l-ġlieda kontra l-obeżità Ryan Kallus.